Pajjiżna llum qed ifakkar 58 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza. Kisba li kienet frott il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista, dak iż-żmien immexxi minn George Borg Oliver. Il-jum illi fih il-Maltin u l-Awċin bi kburija raw il-bandiera tar-Renju Unit nieżla u minfloka titla' l-ewwel darba l-bandiera Maltija bl-ilwien bojot u ħomor. Il-gżejjer tagħna f'din il-ġurnata qed ifakru 58 sena mit-twelid ta' stat sovran biex minn dakinhar stajna ngħidu li għandna verament rajna f'idejna. Twelid ta' nazzjon li pass pass sar ukoll Repubblika u eventwalment issieħeb b'mod sħiħ bħala stat membru fl-Unjoni Ewropea grazzi għall ħidma ta' gvernijiet nazzjonalisti. Bħalma jsir f'nhar l-indipendenza l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien fost il-mexxejja tal-istat li poġġew fjuri f'riġlejn il-monument fil-Furjana li simbolizza l-kisba tal-indipendenza. Fost dawk li poġġew il-fjuri kien hemm ukoll il-President tar-Repubblika George Vella kif ukoll il-Ministru Owen Bonnici. L-Armata ipparteċipat f'din iċ-ċerimonja billi selmet lin-nazzjon b'21 tir u ċ-ċelebrazzjoni intemmet bid-daqqa tal-Innu Malti mill-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' dan il-jum bdew pontifikal statali fil-Konkatedral ta' San Ġwan immexxi mill-Arċisqof Monsignur Charles Scicluna u li għalih attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg flimkien mas-Sinjura Elmery Gregg, il-President ta' Malta George Vella u Sinjura Vella, kif ukoll il-Ministru Owen Bonnici, l-Aġent Speaker David Agius, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, membri tal-Ġudikatura u membri mill-Korp Diplomatiku. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna għamel aċċenn fuq l-importanza ta' dmir illi għandhom il-politiċi illi jagħtu servizz mingħajr ma jistennew xejn lura fejn hawn appella biex il-politiċi jidħlu fil-politika b'umiltà. Din l-istedina mhijiex biss stedina għall-etikett formali u essenzjali ta' korrettezza u korteżija, imma wkoll talima biex f'kull ma nagħmlu, mod speċjali dak li hu servizz pubbliku, nevitaw il-marda u l-kankru ta' l-arriviżmu. Jiġifieri li neqdew bil-politika biex naslu l-ewwel u jkollna rikonoxximent u nistanew. L-Arċisqof appella biex in-nazzjon tagħna ikun dejjem ibbażat fuq il-prinċipju ta' solidarjetà dan fil-waqt li l-politika għandha d-dover mhux biss li tħaddem l-ekonomija għal ġid komuni imma wkoll li tikkorreġi liġijiet tas-suq li ħafna drabi ħallu lura lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Din is-solidarjetà mhux biss għandha titħaddem fostna u bejnietna, imma anke maħutna li fil-Mediterran iħabbtu fuq il-bieb tal-qalb tagħna. Aħna nistgħu ngħidu li ma nistgħux inġorru pis li huwa ħafna ikbar mir-riżorsi tagħna, imma dan ma jiġġustifikax li nwebsu qalbna għal kulajta ta' għajnuna. U appella biex is-sens ta' servizz u ta' solidarjetà ikunu applikati wkoll għall-ambjent li huwa protagonist silenzjuż fil-ħajja tagħna. L-Arċisqof qal li huwa vitali li nibqgħu nħarsu l-wirt kulturali, arkitettoniku u naturali ta' pajjiżna għax huwa dmir tagħna li nagħmlu dan għal ġenerazzjonijiet futuri. Din isbuħija li tagħmel il-gżejjer tagħna ambjent straordinarjament imprezzabbli. Irridu nieħdu ħsiebha b'impenn komuni u solidali. Irridu nibdew billi ninsew l-interessi personali ta' kull wieħed u kull waħda minna biex nifhmu li dawn l-interessi personali ikunu verament imħarsa meta nieħdu ħsieb lil xulxin. Il-kap tal-Knisja f'Malta selem it-tifkira ta' Reġina Elisabetta II li fl-1964 iffirmat il-letter patent li taw l-indipendenza lil Malta.